Taħt l-affreski ta' Giotto fil-Bażilika Superjuri ta' San Franġisk f'Assisi li rakkuntaw il-ħajja tal-Qaddis Patrun tal-Italja, il-kor Ars Cantandi immexxi minn Mariella Spitieri Cefaj kellu sem importanti ferm fit-tnedija ta' Trittiko Franċeskano. Din kienet attività internazzjonali prestiġjuża minħabba il-fatt li dis-sena qed niċċelebraw it-8 ċentinarju minn meta San Franġisk kiteb il-Kantiku tal-Ħolqien. Xogħol il-kompożitur Taljan Pietro Cangiano u bi-produzzjoni tal-kumpanija Maltija Ars Cantandi, fl-istess serata ħadu semm is-solisti Michael Alfonsi u Patrizio La Plaza flimkien ma' koristi oħra mill-Italja u l-Orkestra Filarmonika Umbra Vittorio Calamani taħt id-direzzjoni tal-kompożitur innifsu. Din mhijiex l-ewwel kollaborazzjoni artistika bejn il-kor Malti Ars Cantandi u l-kompożitur Taljan Pietro Cangiano, li kellhom ir-rwol prinċipali f'kunċert ieħor li sar aktar kmieni din is-sena fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt, f'dik li wkoll kienet l-ewwel produzzjoni dinija ta' kompożizzjoni oriġinali oħra, ispirata mill-ġrajiet storiċi Maltin tal-assedju l-kbir u t-twelid tal-Belt Kapitali, Valletta.